Bojan Xmelik is-Serb mixli li qatel l-imprenditur Hugo Ketkuti kien ilu jħu fl-inħawi ta' fejn seħħ id-delit sa minn 7 sigħat qabel id-delit. Dan ġie żvelat l-4 wara nofsinhar meta komplit tinstema' l-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-akkużat. Caroline Barbara li taħdem fl-istabbilimenti ta' Ketkuti xedet li dakinhar tad-delit trat lill-akkużat għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar fl-entratura tal-lukanda ta' Hugo f'Paċeville. Hija qalet li marret kelmu u l-akkużat ma weġibix, qalet kif wara d-delitt tintebħet li l-aggressur kien l-istess persuna li rat ftit tas-sigħat qabel. Quddiem il-Maġistrat Marcin Farrugia xedu wkoll din l-immallija u Noel Falzon li kienu jaħdmu ma' Ketkuti huma kkonfermaw li l-akkużat kien jaħdem fl-istabbilimenti ta' Ketkuti u tkeċċa darbtejn minn xogħlu wara li l-ewwel ma rrappurtax għax-xogħol lejliet l-ewwel tas-sena u wara għax allegatament sfida ir-regoli tal-kumpanija li jesiġu li l-impjegati jitħattu bil-Malti jew bl-Ingliż. Fiż-żewġ okkażjonijiet ma kienx Ketkuti li keċċih mill-impjieg. Noel Falzon kien l-istess xut li fis-seduta ta' qabel kien involut f'battibek mal-akkużat. Konsegwenza ta' dan is-seduta ta' 3 saret fawl akbar u matula spikkat ukoll sigurtà stretta aktar mis-soltu b'diversi uffiċjali tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin fosthom id-direttur tal-ħabs il-Kurunell Alex Dalli li dieru armati sa' snierhom kemm fl-awla fil-kuruturi u barra l-qorti. Fis-seduta xehed ukoll l-eks uffiċjal tal-Pulizija li għaraf lill-akkużat ftit tal-ħin qabel bdiet it-tfittxija għalih fil-lejl tas-6 ta' Lulju qal kif l-akkużat ipprova jingħaqad ma' grupp ta' studenti li nsertaw f'bajja f'Taslima biex ma jagħtix fil-għajn.